L-ewwel proposta semmi preċiżament il-waiting lists. U qegħdin ngħidu li se nattakkaw il-problema tal-istennija u naħdmu biex il-waiting lists jispiċċaw. Se tibda titnaqqas immedjatament il-waiting list u b'mod maġġel billi l-faċilitajiet li jintużaw bisħieħ sal-massimu għal ġid tal-pazjenti tagħna. Barra minn hekk se nifissaw targets definiti ta' kemm pazjenti jista' jdum jistenna. Din kienet il-weda ta' Lorenz Gonzi qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Weda li ma materializzax kif jikkonfermaw ċifri mogħtija fil-Parlament mill-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar f'Ottubru li għadda, fejn qal li 23,500 persuna qed jistennew biex jagħmlu operazzjoni. Iżda għall-assistent parlamentari fil-Ministeru tas-Saħħa, it-tabib Peter Mikallef, il-waiting list taħt il-Partit Nazzjonalista naqsu u naqsu sew. Bil-Partit Nazzjonalista fil-Gvern issek jerġa' jitlaq kemm ser jonqsu l-waiting list? Il-waiting list qegħdin jonqsu, il-waiting time qegħdin innaqsuh, l-iskop tagħna huwa dejjem. Kemm naqsu? Il-waiting time qegħdin innaqsuh b'mod allarmanti. Mistoqsib kemm naqsu Peter Mikallef jgħidlek. Jonqos il-waiting. Ngħidlek uffiċjalment ma nistax ngħidlek kemm qed jonqos, imma żgur il-pazjenti jekk jistennew l-operazzjonijiet iż-żmien tagħhom li jistennew qiegħed jonqos. Kif ma jafx ukoll, kemm hemm nies jistennew fuq il-waiting list bħalissa minkejja l-informazzjoni fil-Parlament ingħatat mill-Ministeru li jaħdem fieħu. Hemm nies jistennew fil-waiting list bħalissa ta'? Ibgħat li email u ngħidlek eżatt. Ma nistax tgħidli issa? Blament ma nafix, titbagħti li email. Fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista li kien imniedi nhar il-ġimgħa li għaddiet m'hemm imkien imnissel b'kemm u meta ser jinqataw il-waiting list. Mistoqsi dwar dan Peter Mikallef ma weġibx. Imma taf kemm ser inaqqas il-waiting list jekk jerġa' jitla' fil-Gvern il-Partit Nazzjonalista? Nkomplu naħdmu fuq dan il-proġett li bdejna, nkomplu naqsu il-waiting. Għaliex ma żammx imma l-weda elettorali tiegħu il-Partit Ieħor fin-nofsi